Francis Grech ta' 57 sena mill-Belt Valletta ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li tressa l-qorti akkużat li seraq diversi fwejjaħ minn ħwienet differenti fi triq ir-Repubblika l-Belt. Fil-preżenza ta' qrabatu l-akkużat li għandu fedina penali kulurita wieġeb ħati ta' dawn l-akkużi. Quddiem il-qorti preseduta mill-Maġistrat Monika Vella intqal kif l-akkużat għadu kif ħareġ mill-ħabs fuq każ ieħor ta' serq u li rrenda ruħu riċediv. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Daryl Borg spjegat kif fit-23 u 28 ta' Ġunju li għadda irċevew bosta rapporti ta' serq minn ħwienet u kien hemm li l-Pulizija tad-Distrett bdew l-investigazzjonijiet. Kien minn filmati ta' kameras ta' sigurtà li l-Pulizija identifikaw l-akkużat. Huwa spjega kif ben wieħed u ieħor il-valur tal-fwieħa mill-ħwienet jammonta għal 400 euro. Il-prosekuzzjoni spjegat ukoll kif l-imputat ipprova jħallas l-oġġetti li kien seraq. Fl-awla l-avukat difensur Francesca Zarb mill-uffiċċju ta' Franco De Bono talbet għal pre-sentencing report u jekk hemm bżonn għajnuna dan għandu jeħodha. Kien hawn li d-diviża talbet għal ħelsien mill-arrest li ma talba ma sabet l-ebda oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni. Il-qorti laqgħet it-talba tal-ħelsien taħt diversi kundizzjonijiet fosthom li ma jistax isiefer, ma jistax ikellem jew javviċina lix-xhieda, jifirma l-assa tal-belt darbtejn fil-ġimgħa u li ma jistax iwettaq delitti ieħor dan fil-waqt li tpoġġa taħt ordni ta' supervizjoni. Il-Maġistrat ordnat lil Francis Grech iħallas depożitu ta' 300 euro u garanzija personali ta' 3000 euro. Libjan li m'għandux residenza fissa f'Malta ngħata sentenza ta' 6 xhur ħabs sospiżi għal sena wara li tressa l-qorti akkużat li jeddet żewġ uffiċjali tal-Pulizija u li wettaq sara volontarja fuq vettura tas-servizz. L-akkużat li der fil-qorti punti ma' wiċċu idu u demm mal-qalziet wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Fil-qorti l-prosekuzzjoni mexxija mill-Ispettur Gian Paul Attard spjegat kif il-każ beda meta l-Pulizija waslilhom rapport li ħdejn il-fortizza f'Taslima kien hemm argument bejn raġel u mara u li r-raġel kien aggressiv. Meta l-Pulizija marru fuq il-post raw li l-akkużat fuq il-bajja waħdu fi stat xurban u dawn talbuh għad-dokumenti. Kien hawn li t-ton tal-aggressur inbidel u x'in daħluh fil-karozza tal-Pulizija beda jsabbat rasu mal-perspex u jsabbat saqajh bis-saħħa mal-bieba. Il-prosekuzzjoni spjegat li fil-karozza l-imputat baqa' jitkellem ħażin u b'mod oxxen u jgħajjar lill-Pulizija. Fl-awla ġie spjegat ukoll kif il-Libjan kellu jittieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza minħabba l-ġrieħi li sofra. Il-prosekuzzjoni żiedet tajt kif meta l-imputat ittieħed fil-lokab tal-Pulizija l-interrogazzjoni fil-waqt li kkopera bis-sħiħ u qal li ma kellux rendikont ta' x'ġara u ma ġarax minħabba l-istat li kien fih. Kien hawn li skuża ruħu ta' dak li ġara u spjega li għandu problemi personali u qed jispiċċa idur għax-xorb. L-avukat tal-għajnuna legali Charmaine Sherritt qalet li l-imputat li għandu fedina penali netta u impjieg fiss lest li jagħmel tajjeb għal ħsara li wettaq fil-karozza tal-Pulizija. Fis-sentenza tagħha l-qorti preseduta mill-Maġistrat Monika Vella ħadet in konsiderazzjoni l-ammissjoni bikrija tal-imputat u ordnatlu jħallas 400 euro għal ħsara li jagħmel. Hija poġġiet lil Libjan taħt ordni ta' supervizjoni minħabba il-problema tax-xorb.